kulħadd tallem wieħed wara wieħed u għax kellhom album tħabbat għall-karnival. U meta jkollok qalbek tħabbat għal xi ħaġa b'xi mod jew ieħor ix-xogħol tagħmlu. Il-Karnival 5 ijiem ta' ċelebrazzjonijiet qabel is-sagrifiċċji tar-Randan, festa li ilha tiġi ċċelebrata minn żmien medjevali, iżda il-Karnival Malti li niċċelebraw illum il-ġurnata huwa riżultat ta' sforz kollettiv ta' nies dedikati bħalma huwa George Zara li saħansitra kombinazzjoni jew b'fortuna twilet fi żmien il-Karnival ukoll. Illum ġejna nitkellmu miegħu fil-fatt dwar il-ħidma tiegħu bħala parteċipant u d-dedikazzjoni tiegħu bħala organizzatur ta' din il-festa tul ħajja twila u kolorita. Il-parteċipanti huma l-qofol tal-Karnival. Trid qis li l-Karnival f'Malta jinħadem minn nies li ħadd minnhom mu impjegat full-time. Kollha jagħmluh jew wara ħin tax-xogħol jew jara kif jisirqu siegħa lemmu is-sena kollha. Meta jiġu biex jagħmlu karru, daw għandhom ċertu helpers jew nies magħhom. Dawna l-istess jaħdmu mill-qalb. Biex tagħmel karru illum trid biex mijiet imma eluf. Ħafna mill-affarijiet li jsiru fil-karru jsiru bil-mirakli ngħid jiena, għax dawna l-affarijiet li użaw mhix barra il-karru dak li jidher hekk tidħol ġo karru ġewwa, issib il-mekkaniżmu jagħmluh mill-scraps li jsibu. U minn dan l-scrap huma jagħmlu dawk l-ġubijiet li meta tara karru jiċċaqlaq jew jixgħal jew affarijiet oħra. Ġifieri dawn huma nies li huma veru dedikati qed jagħtu pjaċir lill-poplu f'dawn l-gżejjer u għandna bżonn nieħdu ħsiebhom. Aħna rridu naħsbu li dan il-Karnival huwa patrimonju kbir għall-poplu tagħna u jekk aħna naħsbu tajjeb kif ħasbu diġà pajjiżi ġewwa l-Ewropa daw qed jaqalgħu l-flus minnu. Iġibu turisti kemm domestiċi kemm anki minn barra l-pajjiż u turisti ħalli l-flus. Barra minn hekk tikber ukoll il-kultura tal-pajjiż, kultura l-iktar matmur iktar qed naraw li hija importanti għal kull poplu. Jena ngħid li issa wasal żmien li naħsbu f'affarijiet professjonali. Irridu nagħmlu qabża, irridu nagħmlu kif ħanagħmlu din il-qabża, ma tistax tagħmel qabża f'daqqa mrin nieħduha bil-mod. Wieħed mill-Karnival l-aktar li għadu jeżisti fil-pajjiż tagħna huwa n-nadur. Għandhom Karnival makabru, imma Karnival li rridu nħsiebu illa għaliex għandu roots kbar.